L-Aġenzija ta' Rifuġjati tan-Nazzjonijiet Uniti fil-UNHCR sejħet biex il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea jaqblu b'urġenza li jaċċettaw uħud mill-150 immigrant li ilhom jiem miżmuma fuq il-bastiment diċotti tal-Gwardjani tal-Kosta Taljani. L-għexieren tal-immigranti f'dan il-każ ilhom minn nhar it-tnejn iżolati fuq il-bastiment fil-port ta' Catania. Is-sitwazzjoni hekk kif il-Gvern Taljan qed jirrifjuta li jippermetti li l-immigranti jiżbarkaw mingħajr impenji mill-pajjiż tal-Unjoni Ewropea biex jieħdu wħud minnhom. L-Italja jemilu qalet li għandha bżonn iżżomm il-finanzjament tal-Unjoni Ewropea bħala kumpens f'każ li l-Unjoni tirrifjuta li tgħin bir-relokazzjoni tal-immigranti fuq id-deċotti. Intant il-UNHCR qalet l-bieraħ li l-isfidi tal-membri tal-Unjoni Ewropea mingħajr telf ta' żmien joffru kemm lil xi immigranti fuq dak il-bastiment. L-Aġenzija anke insistit mal-awtoritajiet Taljani biex jippermettu għall-iżbank immedjat tal-immigranti abbord. Il-każ tad-deċotti wkoll aktar reċenti minn sensiela li jfissru kwistjoni bejn l-Italja u pajjiżna, tant li anke l-ambaxxatriċi Maltija l-Italja Vanessa Fraser ġiet mistiedna sabiex tiddiskuti s-sitwazzjoni delikata fuq il-programm televisiv. Quello che ha detto appena quando ha preso il giuramento, lui aveva detto fra l'Italia e la Nord Africa il buon Dio ha messo Malta. Sì, e io rispondo Salvini, che se ci fra sta sentendo, può Malta- chiamare anche per telefono. Fammi finire. Fra Malta e Nord Africa il buon Dio ha messo l'Italia. Bene, allora questa non lo disputa dico io, è questo lo dico la geografica. geografia. Madwar 12 il-pajjiż fosthom Malta kienu rappreżentanti waqt is-summit ta' emerġenza fi Brussell li sejħet nhar il-ġimgħa. F'dan is-summit kien hemm diskussa fid-dettall din kwistjoni tal-iżbark tal-immigranti li jkunu salvati mill-baħar. Sa dan it-tant il-Viċi Prim Ministru Taljan Luigi Di Maio kiteb fuq Facebook li l-Unjoni Ewropea ddeċidiet għal darb'oħra li tagħti dara lill-Italja. Ir-regoli tal-Unjoni Ewropea jeżiġu biex ir-refuġjati jfittxu kenn fil-pajjiż li jaslu fih, iżda l-Gvern Taljan f'ħafna drabi mhux qed jaċċetta l-bastimenti bl-immigranti. Intant kelliema l-Kummissjoni Ewropea qalu li l-kummenti u teddid bħal ta' Di Maio ma jgħinux għal soluzzjoni. Huma qalu li fil-waqt li ma nstallax ftehim fil-każ tad-diċotti waqt is-summit fi Brussell din ma kienx laqgħa fejn kellhom jittieħdu deċiżjonijiet konkreti. Madankollu s-sorsi sostnew li r-rappreżentanti Ewropej fi Brussell iddiskutew il-ħaġa għal soluzzjoni xierqa u ta' dan għall-immigranti abbord fil-bastiment diċotti kif ukoll għal dawk li fl-aħħar jiem żbarkaw fi Spanja u f'Malta.